Dik li kellha tkun ġurnata għawdex għal grupp ta' turisti, il-maġġoranza tagħhom Maltin tal-Awstralja, għal ftit ma bdietx bit-traċedja hekk kif il-minibus li kienu fiha kienet involuta f'ħabta. Dan hekk kif fi triqithom lejn iċ-ċirkewwa spiċċaw l-isptar wara ħabta head-on. B'kollox fl-isptar iddaħħlu 8 persuni. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 9 ta' filgħodu fit-triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq. Min tarifi li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li l-ħabta seħħet bejn karozza Corvette Convertible misjuqa minn raġel ta' 61 sena minn Baħar iċ-Ċaq li kien sejjer fid-direzzjoni ta' St Andrews u l-minibus misjuqa minn raġel ta' 70 sena mill Florjana li kien sejjer fid-direzzjoni opposta. Mal-impatt bejn iż-żewġ vetturi, 2 mill-4 roti tal-Corvette tqaċtu minn posthom. Minkejja li l-Corvette soffrit ħsarat estensivi fuq in-naħa tal-lemin tal-karozza, ix-xufier ma sofra ebda ġrieħi u dan għaliex il-karozza hija left-hand drive. Madankollu xorta waħda ttieħed l-isptar għall-kura. Sit il-Corvette huwa dilettant kbir u kollezzjonist ta' karozzi klassiċi u nifhmu li kien fi triqtu sabiex jagħmel il-VRT. Min-naħa l-oħra kemm ix-xufier tal-minibus kif ukoll 5 Maltin tal-Awstralja, 4 nisa li għandhom 72, 59, 55 u 24 sena rispettivament u raġel ta' 54 sena kif ukoll turista Awstraljana ta' 67 sena il-koll iddaħħlu l-isptar. Il-persuni li ddaħħlu l-isptar soffrew b'inġrieħi ħfief. Bil-każ ġie informat l-Ispettur Josrek Mifsud li qed imexxi l-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident.